il-vitmi, per eżempju, l-irsira. Ir-razzizmu, mhux bekk daħal bl-irsira. Għax l-irsira li kienu jaħtfu bil-miljuni mill-Afrika u jieħduhom l-Amerika t'isfel biex jaħdmu fil-qoton, skjavi, u ħafna minnu kienu jerqu fit-triq u mawsejrin fuq l-Atlantiku, u l-kumpaniji l-kbar kienu kollha Angliżi, l-biċċa kbira, bdew għal-Portugiżi, imma l-Ingliżi ħadu over għal kollox kważi. Sewwa, dak iż-żmien min seta' jitkellem jew jaqbes għalihom dawn l-imberkin ta' skjavi. Fil-fatt, Black Lives Matter li beda fi żmienna, għaliex f'daqqa waħda bdew jaqalaw l-istatwi u jneħħuhom ta' dawk in-nies li kienu imperjalisti fi żmien l-iskjavitu. Għaliex qed jagħmluhom? Għaliex Bristol l-Ingilterra meta waqqaw statwa ta' wieħed minn dawk li kien jinnegozja fl-iskjavi sewwa xi 4-5 snin ilu, tellawhom il-qorti għax sabu 4 ring leaders, tellawhom il-qorti tal-li da mhux waqqawlu l-istatwa Colston kien ikun jomu, mhux tal-li qalawlu l-istatwa tal-li wadbuha ġol baħar. Sewwa għax Bristol qiegħed mal-baħar. U tellawhom il-qorti. U għaddew il-ġuri. Il-liberatum il-qorti Ingliża, għax mbagħad l-Ingliżi tagħhom intuhom il-qrati tagħhom neħilhom il-kappell. Bħalma neħħu tagħna naħseb għax Malta niftaħru biha di forsi tradizzjoni Ingliża. Għaliex il-liberatum? Għaliex il-liberatum? Il-liberatum għax qalet iċ-ċittadini għandhom id-dritt li jkollhom il-monumenti li jixirqilhom fil-pajjiż. U allura jekk ma joġobhomx iċ-ċittadini dawk il-monumenti għandhom ineħħuhom. U jien meta nitkellem fuq ir-Reġina Vittoria ġol Belt Valletta fejn hemm 34 monument Ingliż l-iktar maġġoranza ta' monumenti kolonizzanti, jien ma nafx kif il-Belt Valletta qiegħda l-kapitali ta' Malta, meta l-President ta' Malta ġol palazz huwa mdawwar ma' 8 armi tal-Ingliżi itwal minni. Sewwa, u l-unika arma ta' Malta pubblika li inti u t-turist jistgħu jaraw ġol Belt Valletta qiegħda taħt sor mir-Reġina, taħt il-pedestal quddiem il-biblioteka tiġi jiġifieri. Jekk trid tara jiena rajt gwidi Franċiżi pereżempju, għax hemm dak li jgħidulu double entendre, jiġifieri doppju sens, sewwa, u jgħidulek jekk trid tara l-arma ta' Malta pubblika, skolpita, kull ma trid tagħmel tmur derrière la reine. Tara derrière la reine. Derrière bil-Franċiż tfisser wara u l-warrani. Qed jitnelħu bina t-turisti, qed jgħidu l-gwidi li t-turisti jekk tridu taraw l-unur ta' Malta, morru taħt sor mir-Reġina Britannika li qatt ma ġiet Malta. U semmejt il-monumenti li hemm il-Belt, pereżempju, ma rridx inkisser monumenti jien assolutament, l-ebda waħda x'kollha storja fihom, imma hemm ċerti monumenti li ma ta' nies li m'għamlu xejn għal Malta, kif toħroġ mill-lift, pereżempju l-barraka ta' fuq. Hemm monument ta' Edwards, logotenent, miskien miet ta' 36 sena da, fl-1816, 1816. Da kien is-segretarju tal-ewwel gvernatur Maitland. Sri Lanka, Ceylon konna ngħidula, meta ġie Malta marat da, u miet żgħir. Probabbli qas miskin induna li qiegħed Malta da, miet. Għaliex kienu ħobbu, ma nafx relazzjoni kellu ġeneral miegħu jien, ma kellu 36 sena meta l-ġeneral kellu 60. Sewwa, da għamillu monument daqs dinja b'dak il-kolonna fallika hemm quddiem il-lift. Sewwa. Qed timplika ħafna affarijiet f'din l-istqarrija. Imma qiegħed attent kif nitkellem. Qiegħed attent għax m'għandi l-ebda referenza jew dokument biex nippruva. Imma ma nistax nifhem kif dak kien ħaqqu. Li f'dik il-parti tal-barrakka ta' fuq fejn hemm dawk il-ħnejjiet qabel fi żmien il-Kavalier kien imsaqqaf dak. Li jisu Pantheon da għalina, sewwa. Mem ebda monumenti ieħor ħlif tiegħu. Mamma mija da, x'kellu għalih da, meta ma għamel xejn għal Malta. U ġieli noqgħod hemm, kont noqgħod hemm kasija fuq bank inħares, jiġu t-turisti joħorġu mill-lift tal-cruise ships li żjed, jitraw bil-lift, u jekk joħorġu jaraw lilu. Monument kbir. Jieħdu r-ritratti miegħu kulħadd jippoża. Imma kollha qed jobsru li da xi eroj ta' Malta. Issek da qas biss jaf li mit Malta. Skużi ta'.
X'kontribut tagħna tajt inti? X'tifsira għandu dak qed jibblokka li post lil vassalli pereżempju biex meta jiġi t-turist jieħu ritratt miegħu. Ikun qed jara ritratt ġo Malta ma' patriot Malti. Mhux xi ħadd li laqas jaf li kien hawn. Mort fl-internet tinfittex, ma sibt li ħadd ma ġie jarah minn xi nies li jiġu minnu dan. Mela da ma jixraqx li bir-rispett kollu hekk hemm bżonn anke b'ċerimonja neħduh ta' Braxja pereżempju. U poġġu hemmhekk. U hemmhekk impoġġu pereżempju l-vassalli, mhux vassalli ġie eżiljat minn Alexander Ball. Alexander Ball għandu musulew ikbar minn dan l-istudio fil-barrakka t'isfel li jeżilja li l-patriot tagħna vassalli għal-omru ma wara 21 sena ħafrulu ta' waraħ u ġie lura u vassalli ma jidher imkien il-belt għandu triq b'disa bibien. Sewa kienet Scott Street u semmew għal-vassalli u taħtu taf x'kitbu l-patriot Malti għara kemm inħobbu għal-art naħna. Taħtu taf x'kitbu ta' il-lapidi li hemm madwar il-musolew ta' Ball li huwa father of the Maltese u dawx nafjena. Sewa Ingliż daw għatlu x'aqsam ma' Malta. Imma kien gvernatur, allura ma importax inħalluh hemmhekk imma milli ta' vassalli. Taf x'għamlulu mal-ħajt ta' triq il-belt. Il-belt fej Hastings jiġifieri, hemm triq kien jisimha Scott Street. Illum jisimha Michel Anton Vassalli. Taf x'kitbu taħt ismu? Kittieb. Ejwa Madonna da. L-eroj, l-ikbar eroj patriot ta' Malta. Niżiltu li f'kittieb. Dik oxxenità. Ġifieri. Mela, ġifieri inti qed tajt. Mhix miġnun jienu. Le. Għadek tajjeb. Forsi kważi. Għadek trid. Mela, tlaqna?